Huwa ta' sodisfazzjon kbir li għandi l-opportunità nkompli ntejjeb dan it-teżor nazzjonali dik li hija l-Università ta' Malta, hekk stqarr il-Professur Alfred Vella f'intervista ma' One News ftit jiem wara li reġa' ġie elett sabiex imexxi l-Università fil-5 snin li ġejjin. Hawn spjegalna wħud mill-għanijiet tiegħu. Hija mira ewlenija tagħna li nżidu n-numru ta' international students fuq il-campus għaliex jagħmel ġid għall-istudenti Maltin. Jagħmel ġid għall-università li tiġi università kosmopolita u mhux provinzjali, waħda li meta tkun fiha isek sifirt għaliex tiltaqa' ma' nies barranin. Viżjoni prinċipali oħra hi li l-Università tkompli tkun minn ta' quddiem fir-riċerka anke permezz ta' aktar faċilitajiet f'binjiet li ser jitlestew dal-waqt. Inti għandek università waħda f'pajjiż illi huwa għandu ħafna ħtiġijiet. Trid tibqa' tgħallem, ma tistax tgħid jien ħanqgħod nagħmel riċerka u t-tagħlim isir minn fejn. Ġifieri t-tagħlim u r-riċerka f'din l-università jridu jibqgħu kważi ras imbras. U għall-futur din hija l-viżjoni. Mistoqsi dwar x'jagħmel lill-Università ta' Malta waħda fost l-aqwa istituzzjonijiet globalment, il-Professur Vella għalhekk. L-student to staff ratio għall-Università ta' Malta huwa ta' 11.0. 11.0 hija figura eċċellenti meta tħares lejn pereżempju l-Università ta' Cambridge hekk għandhom l-istess. Fil-waqt li l-Professur Vella stqarr kif issa jħares il-quddiem sabiex jara li l-istudenti jirritornaw lura fuq il-kampus, spjega kif il-mod tajjeb li bih qed jingħata t-tagħlim wara kif hemm opportunità sabiex studenti part-time li jkunu jaħdmu jitnaqsilhom il-ħin li jkollhom iqattaw l-università grazzi għal xi lezzjonijiet online. Jiena kuntent ngħid illi dawn l-istudenti tal-evening program żdiedu f'5 snin b'10%. U nippretendi li għandu ikomplu jiżdiedu illa għaliex huwa student apprezzat ħafna mill-università dak illi jiġi minn fuq il-bank tax-xogħol u mhux direttament mill-iskola. Għal Professur Vella l-Università hija teżor nazzjonali li tforni lil pajjiżna bil-professjonisti u akkademiċi li jkomplu jarrikku lil pajjiżna kulturalment. Qal kif dan il-fatt ikompli jtieħ sodisfazzjon kbir u determinazzjoni li ma bħala sabiex ikompli l-ħidma tiegħu sabiex l-Università taċċella u żżid il-livell. Forsi din il-ħeġġa li nkompli ngħin għal ftit snin oħra lil din l-Università tibqa' minn ta' qudiemnet għal bżonnijiet ta' pajjiżi hija dik li żommni għaddej.